tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se nitkellmu fuq żewġ pari li jixxibbu ħafna f'ħosshom u li kif se jgħidilna dalwaqt George Farrugia għandhom rabta ħelwa flimkien, sforz kemm il-lingwa tagħna ġiet f'kuntatt ma' ejjun differenti matul iż-żmien. Il-pari li se nitkellmu dwarhom huma Kamla u Amla. Meta ġili naqraw kodba antiki bil-Malti ta' aktar minn 100 sen ilu, spiss nindunaw b'inkonsistenzi u b'differenzi ovvji fil-mod ta' kif kienu jinkitbu ċerti ħsejjes. Tara pereżempju l-ħoss K ta' kanzunetta u karta jinkiteb bis-CH, jiġifieri bis-C u bl-H ħdejn xulxin, jew saħansitra inkella bis-C biss. Mhix sorpriża allura li kliem bħal nitkellmu u kemm kont tarhom miktuba nitkellmu u kemm spelluti b'dal mod li qed taraw bħalissa fuq l-iskrin. Jew lanqas m'għandna nistaġbu li kliem bħal konna jew kompla tarhom bis-C fuq quddiem. Differenza oħra li kont tara b'mod konsistenti fil-kitba kienet li l-ħoss K jinkiteb bil-Q. Kliem bħal xieraq jew żurrieq kont issibhom miktubin bil-K fl-aħħar flok bil-E. Madankollu, b'differenza mill-eżempji li tajt l-ewwel, l-aħħar żewġ eżempji kienu jinkitbu bil-K għax kienu jingħadu b'dak il-mod. Infatti, ftit ġimgħat ilu tajt kemm ħadd pjaċir meta kont f'kafetterija ġewwa r-Rabat Għawdex u smajt Awċija tajt il-kelma kampina flok ampina. Il-lingwa tinbidel u hija ħasra li dan il-ħoss kważi intilef għal kollox. Kif jgħid il-Malti, fl-aħħar mill-aħħar kollox iddura lih il-Kamla, jiġifieri ma' żmien kollox jispiċċa u l-musmar il-ġdid jaqla l-qadim. Tlaqna nisimgħu l-ewwel parti dwar l-etimoloġija tal-kelma Kamla. Il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Se nitkellmu dwar żewġ kelmiet, il-Kamla u Amla, ħannaraw x'għandhom komuni bejniethom u għaliex għalżinnihom flimkien. Ħanibdew bl-ewwel waħda il-Kamla, il-plural ta' Kamla tal-kelma tan-nom Kamla li ma tantx jintuża ta' spiss huwa kmul jew kwamel. Minn fejn ġejja, x'inhi l-etimoloġija tal-kelma Kamla? Ġejja mill-isqalli, Kamula, u terġa' fl-isqalli daħlet mill-Arbi, Kamla, li fl-Arbi mbagħad tfisser xi ħaġa differenti, tfisser id-duda tar-ras. Skont Trajina, d-dizzjonarju ta' Trajina tal-isqalli, fl-isqalli il-kelma Kamula tfisser dak l-insett li jiekol l-injam u l-kodba. Tajjeb, jiġifieri meta jgħidu li jiekol l-injam, dik li fil-Malti ngħidu l-assusa mbagħad aħna. Tajjeb, imma fl-isqalli tfisser dak l-insett li jkoll l-injam u l-kodba u tfisser ukoll persuna li ddeqek, jirreferu għaliha wkoll bħala Kamula. Il-kelma tintuża wkoll fit-tramuntana tal-Italja hija Kamola u tfisser sewwa sew susa jew inkella dak il-bajt tal-insetti li attakkaw l-ikel speċjalment it-qiegħ. Fil-Malti x'tifsir għandha l-Kamla? L-Kamla huwa dak id-dut irqiegħ li jitrabba u jgħix biex ngħidu hekk fid-drappijiet jingħad li aktar jattakka id-drappijiet tal-ewn skur u għalhekk imbagħad aħna nixtru l-boċċi tal-Kamla biex kemm jista' jkun ma jattakkahomx u veru ma jkollhomx. Dak l-insett li jkollu wkoll il-karta u il-kodba ġieli tiftaħ xi ktieb u ssibu mtaqqab ngħidu li jkollu l-Kamla jew inkella wkoll anke it-skuk tas-siġar. Tajjeb, il-Kamla ittaqqab u tgerrem dawn is-skuk sakemm imbagħad jitmermru u mbagħad il-Kamla ssir farfett. Għandna bosta espressjonijiet bil-kelma Kamla. Pereżempju, jekk ngħid lil xi ħadd Kamla jfisser qed idejjaqni. Tajjeb ksiri lajn, xi ħadd li huwa ksiri lajn qed idejjek. Għidu x'int Kamla. Tingħatu wkoll b'mod ironiku għal xi ħadd li jieħu x-xogħol bil-mod. Kif qegħdin ninnunaw, ġifieri dawn qed nużaw b'mod metaforiku. Bħal dak li tagħmel il-Kamla. Il-Kamla taħdem bil-mod, jiġri wkoll bil-mod, ma tindunax ħafna drabi kemm tiftaħ l-oġġett u ssibu mtaqqab. Tajjeb, imbagħad ukoll tirreferi għal xi ħadd li jisraq l-affarijiet baxx, dejjem hemm dik l-idea ta' bil-mod jew baxx. Tajjeb, fil-fatt ngħidu fuq ix-xogħol pereżempju hemm xi Kamla, xi ħadd li qed jieħu l-oġġetti bil-mod u ma jinqabadx, jew ngħidu messitu il-Kamla, ikun serqu xi ħadd baxx jew inkella ftit. Il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija.
Issa li frixna t-tapit tal-kelma li jmiss, tajjeb ngħidu kelmtejn ħfief fuq il-qamel u l-qammelin. X'inhu l-qamel? Il-qamla hija parassita li taqbad mal-qurrija u tgħix fuq demm il-bniedem. Ma tantx hija xi esperjenza sabiħa li jkollok il-qamel f'xarek għax waħda mill-affarijiet prattiċi li jkollok tagħmel huwa li taqta' jew tqaxxar xarek biex ma tkomplix taggrava s-sitwazzjoni. Suġġerimenti prattiċi biex wieħed kemm jista' jkun jippreveni milli jkollu l-qamel huwa li jevita l-kuntatt ta' xar ma' xar fil-logħb jew fl-attivitajiet fiżiċi li jagħmlu tfal. Ma jilbisx kpiepel, brieret, xalel, kapeb tax-xar jew kowtijiet ta' ħaddieħor, ma jomxod xaru bl-istess moċt jew brax u ma jużax xugamani użati tal-istess persuna. Importanti wkoll li tinħasel spiss u taħsel ħwejġek sew ħalli tbedhom kemm jista' jkun. Infatti, wieħed mill-qwiel li nsibu fil-sienna jgħid li l-għażżien jieklu l-qamel, jiġifieri l-għażżien hemm ċans li ssibu maħmuġ ukoll. Il-kelma qamel bil-prepożizzjoni ta' memuża mal-artiklu spiss nisimgħuha tintuża meta ma nkunux sodisfatti biżżejjed b'dak li nkunu esperjenzajna, b'konsegwenza li noħorġu ddiżappuntati u ngħidu li l-ħaġa kienet tal-qamel. Film bi prodott finali fjakk jista' jkun tal-qamel. Logħba futbol bla emozzjonijiet tista' tkun tal-qamel. Insib interessanti r-rabta bejn il-kelma qamel u n-nom tal-aġent qammiel, qammiela u qammilin. Il-qammiel illum nassoċjawh l-aktar ma' dik il-persuna xħieħa li tħobb trekken u ssiba bitqila tonfoq flusa minkejja li hija tat-tajjeb. Tlaqna nkomplu nisimgħu lil George Farrugia jkellimna fuq l-etimoloġija tal-kelma qamla u r-rabta li nsibu mal-kelma kamla. Għamla li hija n-nom tal-unità mill-kollettiv għamel, tajjeb imma li wkoll għandu il-plural tiegħu għamel li rarament nużax miel jew mul, tajjeb. L-etimoloġija tagħha hija ġej mill-Arbi wkoll kamla. Mela rajna kif mill-Arbi kamla għaddit għall-isqalli u saret kamula. U din id-darba ħadniha mill-Arbi direttament, però jekk ninutaw l-ewwel ħoss inbidel. Fl-Arbi jibda bil-k qawwija ngħidulha k enfatika il-kof, tajjeb, li fil-Malti ħafna drabi din il-kof saret Ġifieri dan mhux xi proċess rari, tantu hekk nisibu kliem ieħor fil-Malti fejn fl-Arbi jibda bil-kof dik il-k qawwija u fil-Malti sar Pereżempju għandek il-kelma qamar, qamħ, anfut, qalb. Daw fl-Arbi kollha jibdew bil-kof, tajjeb. T-tifsira ta' għamla hija dik id-duda li tkun tgħix fix-xahar, tajjeb, fil-fatt ma jeżisti wkoll l-qamel tat-tajr, qamel tal-ħamiem, tajjeb. Ukoll tfisser forsi ħafna ma jafux din it-tifsira tagħha, kelma għamla tfisser dik il-ferar qiegħa ta' siġra li ikollha ftit postijiet li tista' tarmi minnhom biex tkompli tikber. Li jgħidulha wkoll il-qamla. Minna joħroġ il-verb ukoll tal-5 format qammel li għandu żewġ tifsiriet. Waħda sar maħmuġ ħafna, tajjeb, u l-oħra meta inti ma tagħmilx xi ħaġa għal ftit flus ngħidlek se titqammel pereżempju għal 5 euro, ġifieri mhux se tixtri għal ċuċata għal ħamerija, tajjeb, toqgħod titqammel. Għandna bosta espressjonijiet ukoll bil-kelma qamla jew qamel fil-Malti, pereżempju għal ħabba għaxxar qamla. Xi ħadd li jkun xħieħ ħafna jagħmel minn kollox anke l-aktar xogħol minn naf moqżis jew inkella ta' dwejja tajjeb biex jaqla xi ħaġa tal-flus. Għall-ħabba għaxxar qamla jagħmel kollox. Jew inkella iġorru l-qamel, xi ħadd li jkun għażien, traskurat, maħmuġ ma jieħux ħsieb tiegħu innifsu, se jġorru l-qamel. Jew inkella bl-espressjoni x'qamel ta' u nżidu xi kelma oħra warax, qamel ta' ħajjax, qamel ta' persuna, xi ħadd li jdejqek, jiddiżappuntak. Ngħidu wkoll qammiel għal xi ħadd li jħobb ħafna l-flus u joqgħod attent kif jonfoq jikkalkula sal-anqas xenteżmu, tajjeb ngħidulu qammiel. Imbagħad għandna l-qwiel ukoll, pereżempju l-qawl il-flus, iġibu l-flus u l-qamel iġib il-qamel. Ġifieri min għandu l-flus, sinjur jista' jħaddimhom aktar, jinnegozja u ħaġib aktar flus, u min m'għandux miskejn ma jistax jagħmel minn kollu, pjuttost is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu ħadd mor għall-ar. Imbagħad għandna qawl ieħor li forsi ma tantx nisimgħuh. Aħjar tieħu mara armla milli bint il-qamla.
wieħed sintendi jrid imur lura fi żmien u jifhem il-kuntest li fih forsi nibed dan il-qawl meta qed ngħidu mara armla ġifieri mhux nuqqas ta' disprezz, jew tajjeb ġifieri mhux disprezz, imma dak iż-żmien nafu li r-raġel kien iġib il-paga, tajjeb kien id-dar jekk jiġi nieqesu. L-armla kienet tkun f'sitwazzjoni finanzjarja ma tantx sabiħa, imma l-qawl qed jgħid aħjar nieħu din il-mara armla li finanzjarjament mhix tajjeb ħafna milli bint il-qamla. Bint il-qamla ġifieri bint mara bla prinċipji. Tajjeb? Hemm kurzità wkoll fuq il-qamel li qegħdin nitkellmu fuq dan is-suġġett fi żmien il-kavallieri. Meta l-lob tal-azzard kien ipprojbit u allura ma setawx jilabu bid-dadi. Tajjeb, ġieli kienu jilabu bil-qamel. X'kienu jagħmlu da? Kienu jpoġġu ċirku mal-art jew fuq il-mejda, kienu jitfgħu żewġ qamlet fihom u l-ewwel waħda li kienet toħroġ il-barra miċ-ċirku kienet tirbaħ. Imma allura x'għandna issa li tkellimna fuq dawn iż-żewġ kelmiet bej kamla u qamla. Rajna kemm hu sabiħ li dak il-fenomenu lingwistiku meta l-lingwi jiġu f'kuntatt. Issa meta qed ngħidu jiġu l-lingwi f'kuntatt, nies li jitkellmu lingwi differenti jiġu f'kuntatt. Rajna kelma mill-Arbi tajjeb li daħlet fl-isqalli, imma fl-isqalli saret tfisser xi ħaġa differenti. U l-istess kelma qamla mill-Arbi fil-Malti tajjeb baqgħet ħadna l-istess tifsira. Waqt li l-kelma imbagħad mill-isqalli daħlet mill-Arbi daħlet fl-isqalli u aħna mill-isqalli ħadna tifsira ġdida tal-kelma kamla. Tasbu